Sinjuri, nilqgħu fostna l-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta, Mara Louise Colero Preca. Ladies and gentlemen, please welcome Her Excellency, the President of Malta, Mara Louise Colero Preca. Onorevoli Prim Ministru, Kummissarju Ewropew tal-Kultura, Edukazzjoni u Sport, Onorevoli Ministri u Segretarji Parlamentari, Rispettabbli Sindku tal-Belt Valletta, Sinjuri Distinti, ħbieb. Dan huwa mument storiku mill-aqwa li għamilna l-kol tas-sew kburin li aħna Maltin. Kif illum se nagħtu bidu għal din is-sena ta' festa meta l-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura għas-sena 2018. Matul il-perjodu ta' tħejjija għal din is-sena storika sar ħafna xogħol minn tim iddedikat ta' professjonisti u volontira immexxija mis-Sur Jason Micallef, Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018, li qed jorganizzaw qed jiffaċilitaw sena sħiħa ta' proġetti u inizjattivi kulturali. Rrid fismi u fisem il-Maltin kollha nagħtihom ħajr lil kull min ikkontribwixxa għal ħidma dedikata u professjonali. Minkejja li l-Belt Valletta hija l-iżgħar belt kapitali fl-Unjoni Ewropea f'kuntest ta' daqs. Jiena kburija li rnexxielna nelbu l-isfidi biex inwettqu biċċa xogħol ġgantesca biex ġie faċilitat u koordinat programm ta' daqs mill-aktar impressjonanti. Jien konvinta li l-poplu Malti kollu se jħossu gburi li bħala poplu irnexxielna noħolqu serje ta' inizjattivi kulturali tal-aqwa kwalità u li ser jagħtu viżibilità mhux biss lill-kultura unika tal-Gżejjer tagħna, iżda wkoll se jagħtuna l-opportunità li napprezzaw talenti u kulturi diversi ta' popli oħra fostna li jżuruna. Il-pożizzjoni ġeostrateġika ta' Malta f'salib it-toroq tal-Mediterran għamlitna pont naturali bejn il-kontinenti u l-kulturi diversi. L-istorja unika tagħna aġnitna f'poplu fejn il-kultura tagħna intaġnet mill-aħjar elementi tal-valuri Ewropej u semitiċi. Il-kultura unika tagħna tirrappreżenta l-elementi diversi fi spiritu armonjuż ta' paċi. Minn żmien missirietna u ommijietna, aħna l-Maltin dejjem ħassejna l-bżonn li naqsmu dan l-ispirtu ta' paċi mal-ħbieb u l-ġirien tagħna. Hija għal din ir-raġuni wkoll li din is-sena kulturali hija daqstant importanti. Din is-sena kulturali għandha tfakkarna li opportunitajiet kulturali jenuna nagħmlu konnessjonijiet u kuntatti ġodda, jenuna nsaħħu l-ħbiberiji li diġà għandna fejn ma jeżistux frontieri, anzi jinħolqu pontijiet li jġibu l-popli flimkien, fejn id-diversità tagħtina esperjenza rikka li tkabbarna u ssaħħaħna l-koll. Irrid ninnota wkoll b'sodisfazzjon li din is-sena kulturali se tagħti lil pajjiżna spinta qawwija biex jissaħħaħ bħala destinazzjoni kulturali sostenibbli. Din is-sena ta' festa kulturali se tkun opportunità fejn nirrikonoxxu, nirrispettaw u nivvalutaw il-kulturi u tradizzjonijiet diversi tagħna. Meta nkunu qed nirrikonoxxu, nirrispettaw u nivvalutaw il-kulturi u t-tradizzjonijiet tagħna, aħna nkunu qed nagħmlu investiment effettiv fi strateġiji essenzjali għall-inklużjoni soċjali, għat-tisħiħ tas-solidarjetà u għall-bini ta' kultura ta' paċi. U bekk niggarantixxu wkoll ekonomija prospera, ġusta u ekwa. Fl-aħħar nett, rrid nerġa' nawgura lit-tim li ħadem u li se jkompli jistinka biex jagħmel minn kollox biex dan iż-żmien tal-Belt Valletta bħala belt kapitali tal-kultura Ewropea ikun suċċess. Nixtieq nieħu l-opportunità biex inħeġġeġ liċ-ċittadini kollha ta' pajjiżna u l-daw kollha li qed jgħixu fostna
biex iħessuhom parteċipi u gburin matul din is-sena speċjali għalina l-koll. Rrid nieħu l-opportunità wkoll biex nistieden lil dawk f'pajjiżi oħra li qed jippjanaw xi vjaġġ matul is-sena 2018 biex jażlu lil Malta ħalli jiċċelebraw magħna din is-sena ta' festa. Bħala Maltin għandna l-opportunità unika biex nikkonfermaw u nsaħħu l-fama tagħna ta' poplu li jħobb il-ħbiberija, is-solidarjetà u l-paċi. Konvinta li bħala Maltin aħna l-koll gburin li ser inkunu qed nikkontribwixxu b'mod effettiv għall-opportunità u esperjenza ta' diplomazija kulturali mill-aqwa b'risq il-popli tal-Gżejjer tagħna, tal-Unjoni Ewropea, tar-Reġjun tal-Mediterran u tad-dinja kollha. Il-festa tajba lil kulħadd.